O Madonna ta' dduluri, mhux il-wart jinfittixt ħansebbaħ darek u nfewwaħlek lill-altarek, imma x-xewk minn qalb ix-xari u għolliq marrat musfari. O Madonna ta' dduluri, dana biss. O Madonna ta' dduluri, l-oħrajn ġew u bid-deb għamru lill-darek. U bil-ħaġar sawru għal-tarek. Jiena biss kont il-barrani, minar wart u deb il-ani. Jiena biss. O Madonna ta' dduluri, ma stmerrejċ int li mnikkeġ ġewwa darek. Ma tbissint minn fuq għal-tarek. Kollok ħlewwa. Kollok ħnina. Serraħtint lill-qalb għajjiena. Inti biss.